Sas-sena 2070 persuni li jkunu qabżu l-età tal-irtirar ta' 65 sena se jiffurmaw terz tal-popolazzjoni Maltija. Din hija waħda mill-aktar sejbiet ċari tal-aħħar rapport tal-Pension Strategy Group 2025, reviżjoni li ssir kull 5 snin sabiex tevalwa s-sostenibilità u l-adekwatezza tas-sistema tal-pensjonijiet. Ir-rapport juri li s-sem tal-anzjani se jiżdied minn 19.3% fl-2022 għal 33.6% fl-2070, filwaqt li l-popolazzjoni fl-età tax-xogħol se tonqos b'mod sinifikanti. Konsegwenza diretta ta' dan se tkun ir-rata ta' dipendenza tal-anzjani illi se tirdoppja l-65%, jiġifieri inqas ħaddiema biex isostnu kull pensjonant. Ir-rapport ittaraħ fl-isfond ta' sitwazzjoni fil-pajjiż fejn ir-rata tal-fertilità sfortunatament hija waħda baxxa u fl-istess ħin, u din xi ħaġa pożittiva soċjalment ħanajt hekk, qed jikber l-ammont ta' persuni anzjani. Għaliex il-life expectancy tagħna qiegħda tiżdied kull sena. Però naturalment dan ifisser illi ħajkollok iktar pressjonijiet fuq is-sistema tal-pensjoni. Wieħed mill-fatturi ewlenin li qed jgħin biex tinżamm is-sostenibilità tas-sistema tal-pensjonijiet huwa l-kontribut dejjem akbar tal-ħaddiema barranin. Naraw illi fl-aħħar snin naturalment il-numru ta' ħaddiema barranin żdied u dan qiegħed jolqot pożittivament lis-sistema tal-pensjoni. Qed jolqotha pożittivament ukoll għaliex it-tendenza hi li l-ħaddiema barranin ma jdumux ħafna snin f'Malta u minħabba li ħafna minnhom ġejjin minn pajjiżi terzi u jekk dik il-persuna ma tagħmilx 10 snin f'Malta naturalment ma jkollix dritt tal-pensjoni. Ir-rapport juri li l-adekwatezza tal-pensjonijiet tjibet b'5 punti perċentwali mill-aħħar reviżjoni l-hawn, filwaqt li minħabba fatturi diversi fosthom iż-żieda fl-impjiegi tjibet ukoll is-sostenibilità. Qabel konna qegħdin naraw illi il-break-even point ħanajtek fejn il-dħul jiġi jew aħjar l-infiq jgħaddi l-dħul. Konna qegħdin naraw illi dan ħajintlaħaq jew ħajjiġri fl-2051, il-projezzjonijiet il-ġodda qed juru li dan issa sa jiġri fl-2054. Jiġifieri ħanajtek is-sostenibilità tal-pensjoni tliebet b'3 snin. Minkejja dawn is-sinjali pożittivi, ir-rapport iwissi li hemm diversi sfidi strutturali li jridu jiġu indirizzati. Għalhekk, il-Pension Strategy Group qiegħed jiftaħ konsultazzjoni pubblika dwar numru ta' kwistjonijiet ewlenin illi se ifasslu d-direzzjoni futura tal-politika tal-pensjonijiet.